Il-Gvern b'kollaborazzjoni mad-Dar tal-Providenza qed jaħdem biex jiftaħ dar ġdida fil-komunità bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta, kunċett ġdid li qed jadotta dan il-Gvern biex il-persuni b'diżabilità jibqgħu jgħixu fil-qalba tal-komunità bl-aktar mod indipendenti. Ħabbret dan is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Ġustin Caruana waqt żjara festa ta' ġenerożità b'risq id-Dar tal-Providenza, maratona ġbir ta' fondi li saret appuntament annwali fl-ewwel jum tas-sena. Flimkien mad-Dar tal-Providenza qed nitkellmu fuq proġett ġdid illi huwa kompatibbli mal-proġett Soċjetà Ġusta li għandu l-Gvern ta' 10 djar fil-komunità u qed nikkollaboraw għal dar oħra biex tkun tista' wkoll tiffunzjona fuq dan l-istess prinċipju tkun parti minn dan il-proġett. Father Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza, fisser kif fis-sena id-dar ikollha bżonn 4 miljun euro biex ir-residenti kollha tad-dar jgħixu ħajja dinjituża. Huwa kellimna dwar xi proġetti li mistennija jsiru fi żmien li ġej. Il-ħsibijiet tagħna huma li din is-sena nkunu qed inauguraw pool terapeutiku ġdid propju ma' ġenb din il-bitħa li qegħdin fiha u anke niftħu dar oħra fil-komunità. Fil-fatt qegħdin nitkellmu anke mal-Gvern biex ikun jista' jissistidja wkoll l-opera ta' din id-dar. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li d-Dar tal-Providenza hija dar ta' fiduċja u parti essenzjali fis-soċjetà Maltija. Qal li l-Gvern se jibqa' impenjat biex ikompli jgħin lill-laqdiet u l-assoċjazzjonijiet bħad-Dar tal-Providenza anke b'mod finanzjarju. U faħar ix-xogħol li jsir mill-volontiera kollha li jammontaw għal madwar 200 li sa mid-9 ta' dalgħodu bdew jagħtu semhom biex tkun organizzata din il-maratona. Il-maratona se tibqa' tixxandar b'xandiera diretta fuq l-istazzjonijiet lokali sa nofs il-lejl.